Inċident ikra ħalla sewwieq ta' motur mejjed fi triq il-Kosta. L-inċident seħħ għal ħabta ta' 6:15 filgħaxija. Jidher li s-sewwieq raġel ta' 51 sena residenti l-Imsida li kien qed isuq fid-direzzjoni ta' San Pewlu l-Baħar tilef il-kontroll tal-mutur tiegħu Honda VT 750 u mbeżaq minn fuqu. Ir-raġel kellu impatt mal-barriers tal-ġenb ta' triq filwaqt li l-mutur baqa' għaddej waħdu għal madwar 450 metru. Fil-post isseħħ tim mediku sabiex jagħtih l-ewwel għajnuna, madankollu r-raġel ġie ċertifikat mejjed fil-post mit-tabib tal-emerġenza. Dwar l-inċident infetħet inkjesta maġisterjali minn maġistrat tal-Assa Nadin Lija li ħatret diversi esperti sabiex jassistuha. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dan l-inċident qed jitmexxew mill-Pulizija tad-Distrett. Dan l-inċident ħalla t-tieni fatalità fi żmien 4 ijiem wara l-ħamis żagħżugħa ta' 19-il sena mietet f'inċident bil-vettura tax-xogħol.